L-eks Ministru Ostingat tilef appell li għamel wara li Marlin Mizzi, membru tal-Parlament Ewropew, kienet rebħitlu libella d-diskors li għamel fil-konfront tagħha fi żmien li Gvern Nazzjonalista kienet jagħmel minn kollox biex jagħlaq is-Simalta. Marlin Mizzi kienet irreżenjat mit-tmexxija tas-Simalta minħabba l-mod kif il-Gvern Nazzjonalista ta' dak iż-żmien kien qed jimmaniġġja l-privatizzazzjoni tas-Simalta. Eventwalment f'kummenti li ta' Ostingat kien ta' xi ftehim li Marlin Mizzi berbqet fondi tas-Simalta. L-imħallef Anthony Ellul analizza s-sentenza tal-Qorti tal-Maġistrati li kienet tat kumpens ta' 1000 euro lil Mizzi għax kellha raġun tħossha inġurjata b'dak li Ostingat kien qal f'intervista mat-Times of Malta fl-2005. Għad-diviża li Gatt kienet jgħid biss il-fema tiegħu l-qorti qalet hekk. Madankollu l-fema trid tkun ibbażata fuq fatti li huma sostanzjalment veri li tagħti tifhem li persuna berbqet fondi pubbliċi hija akkuża serja iktar u iktar meta l-appellanta qalet li kienet direttur fil-bord tad-diretturi ta' bank lokali u kumpanija ta' assigurazzjoni. Din ma kienx l-uniku konsiderazzjoni li rat il-qorti f'sentenza ta' 11-il paġna li waslet biex l-imħallef qal magħmula dawn il-konsiderazzjonijiet il-qorti ma ssib l-ebda raġuni għalfejn m'għandix taqbel mal-konklużjoni li waslet għaliha l-ewwel qorti.